Nilqakom mill-ġdid din id-darba għal 5 episodju tal-programm Etimoloġija, il-programm li qed iħares lejn espressjonijiet u kliem li nużaw ta' kuljum fil-ħajja tagħna u jixtar mhux daqstant it-tifsira tagħhom imma aktar minn hekk l-istorja u l-oriġini tagħhom. Anke din il-ġimgħa se nkunu qed inħarsu lejn żewġ kelmiet, anzi espressjonijiet, u se nerġgħu wkoll nitlu ftit fid-dinja tal-asafar kif għamilna fit-tieni programm. L-ewwel kelma għadna nużawha, imma forsi l-anzjani tagħna kienu jużawha ħafna aktar minna. Biex nifhmu t-tifsira vera u l-istorja wara din il-kelma se nerġgħu nirreferu għall-eruq semitiċi tal-lingwa tagħna. Fit-tieni parti tal-programm se niltaqgħu ma' għasfur li huwa popolari ftit mhux ħażin għax tista' tgħid li jgħix magħna fit-toroq tagħna, huwa wkoll kumpanija l-bniedem. Minnu fih se naħodkom għall-ewwel kelma jew espressjoni li sfortunatament ma tantx tintuża f'mumenti sbieħ. Fil-programmi li għaddew intqajna ma' kliem li telaq mit-tifsira u mal-medda ta' żmien it-tifsira tiegħu inbidlet totalment. Rajna kliem pereżempju li n-nisel tiegħu insibuh fl-Arbi, imma fi żmien li l-Malti ilu maqtuħ mill-Arbi minflok rama dan il-kliem żviluppa t-tifsira tiegħu biex illum ifisser xi ħaġa li hi totalment l-oppost. Jew inkella kif se naraw illum speċjalizza aktar it-tifsira. X'aktarx li t-tifsira oriġinali illum il-ġurnata intesi tal-kollox. Dan huwa l-iżvilupp naturali tal-lingwa. L-espressjoni jew idjoma li se nitkellmu dwar llum hija l-għafja tal-mewt. Ma nużawix fl-aktar mument sabiħ tal-ħajja, altru minn hekk, nużawha għal xi ħadd li jkun wasal fl-aħħar momenti tal-ħajja tiegħu. Huma ħafna dawk li jirrakkuntaw li ftit qabel il-mewt ta' xi ħadd tażis għalihom, fl-aħħar ftit jiem jew saħansitra sejat, dak li jkun fagunija bħal donu li jistejqer jew jirkupra xi ftit. Fil-fatt, din l-espressjoni nużawha biex nirreferu għas-saħħa li tiġi lil dak li jkun wasal fl-aħħar momenti tal-ħajja. Interessanti li fl-Arbi it-tifsira ta' għafja hija saħħa. Mhix is-saħħa tal-aħħar moment tal-ħajja imma saħħa in ġenerali. Tant li saħħa u għafja huma sinonimi u ġieli jintużaw flimkien. Ta' min nisemmi wkoll li xi dizzjonarji jagħtu espressjoni oħra li ma għadix daqshekk komuni. Qed immiss bl-għafja. Jiġifieri jien qed immissek u nserraħlek rasek li jiena b'saħħti. Forsi nistgħu nerġgħu nużawha llum fi żmien il-pandemija biex inserħu rax xi ħadd li naħdulu bidu. Minn din ħarġet ukoll l-espressjoni offi għalik, jiġifieri ma hawnx għalik. Meta nużawha mingħajr forsi ma nkunu nafu, nkunu qed infissru kemm min bravu jew aħjar kemm min b'saħħtek. Mela hawn għandna kelma li telqet mit-tifsira oriġinali tagħha, jiġifieri saħħa in ġenerali, u l-Malti speċifika din it-tifsira. Anke jekk għadha tfisser saħħa, tirreferi għal dik is-saħħa li tiġi lil moribond fl-aħħar mument tal-ħajja tiegħu. Se jispjegalna aktar il-professur Martin Zammit li huwa awtorità fejn jidħol l-Arbi u anke r-rabta tiegħu mal-Malti. Naħseb ħafna minna għaddew minn din l-esperjenza tantxi sabiħa ġeament assoċjata ma' nies li huma agunija waslu fl-aħħar ta' ħajjithom l-isptar id-dar u qisu fl-aħħar momenti jirkupraw jerġgħu jieħdu saħħithom. Tiġri din illi sija qabel il-mewt dak li jkun marid, pazjent u minnu jew minni terġa' tieħu r-ruħ din. U tkellem il-familjari madwara u kulħadd jistaġeb għal daqsxejn. Imma bazzija wara titlaq. Jew jitlaq. Dik hija l-għafja tal-mewt, komunisma. Għafja bl-Arbi propju tfisser saħħa. Fil-fatt ħafna darbi tintuża mal-kelma seħħa u ma' żewġ sinonimi. Ngħidlek nixtieqlek is-seħħa wal-għafja. Qed ngħidlek l-istess ħaġa, nixtieqlek is-saħħa.
Nixtieqlek is-siħħa u l-għafja. Il-għafja u din hi l-għafja. Issa fejn fl-Arbi għafja hija kull tip ta' saħħa. Fil-Malti mbagħad żammejna saħħa li tfisser health, kull tip ta' saħħa biex ngħidu hekk. Dak għandu s-saħħa fiżika, għandu s-saħħa mentali, x'inhi saħħa. Imma mbagħad speċjalizzazzjoni semantika, speċjalizzajna l-użu ta' għafja li tfisser eżatt bħal saħħa. Imma l-għafja ġibniha dik is-saħħa biss li tiġi fuq bniedem qabel jitlaq din id-dinja, qabel imut. Tiva għalhekk l-għafja tal-mewt, is-saħħa tal-mewt. U veru jiena rajt hekk tajt il-Mamarelli da kif stejjer daqqa waħda. Mbagħad fit wara jgħidu dak tela. Tiva l-għafja tal-mewt. F'din it-tieni parti tal-programm bl-għajnuna ta' BirdLife Malta se nerġgħu nagħtu ħarsa lejn isem ta' għasfur partikolari. Qed nagħmlu dan għax forsi ħafna mill-ismiet tal-għasafar bil-Malti qed jingħataw il-ġemp u minflok nirreferu għalihom sempliċiment bl-Ingliż. Hija ħasra għax kif rajna tliet ġimgħat ilu bil-Każ tal-Frasservjent, ħafna mill-ismiet tal-għasafar huma antiki ftit mhux ħażin u anke dawn jiftħu tieqa' kejkna fuq l-istorja tal-pajjiż. Fil-fatt, il-Frasservjent ħadna għażm l-Ordni ta' San Ġwan f'Malta u rajna kif il-Maltin ta' dak iż-żmien xebħuh mal-qaddej tal-kavallier. L-għasfur li se niltaqgħu miegħu illum huwa ħafna aktar komuni mill-Frasservjent. Nafu bih minkejja li huwa ċkejken ħafna. It-pespisa tiegħu jaf biha kulħadd u forsi tirrilassak ukoll meta tismagħha għal pilġel li ngħixu fih. Min jaf kemm tmajnieh u għaddabnilu frak żgħar tal-ħobs meta konna żgħir u konna noxew narawh jaqbada u jtirbija. Dan huwa l-għasfur tal-bejt li bl-Ingliż jissejjaħ Spanish Sparrow. Jidher kullimkien madwarna, huwa għasfur familjari għax tallem jgħix eluf ta' snin ilu fil-postijiet fejn jgħixu n-nies. Mhuwiex ċuċ, madwar l-abitat tan-nies, l-għasfur tal-bejt iħossu komdu anke għassab xiekol. Imma għaliex insejħulu l-għasfur tal-bejt? Għax nilmħuh fuq il-bejt meta nkunu qed nonxru jew inkella nkunu qed nieħdu xi belatek minn filgħodu? Le, il-bejt tad-dar m'għandux jaqsam xejn. Apparti l-ikel fl-abitat dan l-għasfur sab ħafna fejn ibejjed. Fil-fatt, komuni ħafna ssibu f'xi ventilatur jew inkella fi xquq tal-ħitan. Fil-fatt, il-kelma bejt f'għasfur tal-bejt tirreferi għas-sens oriġinali tagħha fl-Arbi, jiġifieri dar. Anke bejta, wara kollox, tfisser dar. Għalhekk, l-għasfur tal-bejt ifisser l-għasfur li taraħ mad-djar tan-nies jew inkella l-għasfur li jagħmel il-bejta tiegħu qalb l-abitat tan-nies. Dwar dan se jgħidilna aktar Jason Aloisio. Kulħadd jaħseb illi jsejjaħ għasfur tal-bejt għax jidher fuq il-bjut. Però l-isem huwa antik ħafna u jmur lura għaż-żmien meta l-kelma bejt fil-lingwa tagħna kienet tfisser dar. Kif fil-fatt ta' tinstab fl-Arbi. Issa din interessanti l-ewwel qed taxturik kemm huwa antik l-isem, jiġifieri imur lura għal żmien l-Arab f'Malta. U wkoll mill-lat ornitoloġiku huwa interessanti għax jurik kemm hija antika ir-rabta ta' dan l-għasfur mal-bniedem, jiġifieri dan sa minn mijiet ta' snin ilu kien diġà adatta biex jgħix u jbejjed qalb l-abitazzjonijiet tal-bniedem. Ovvjament kompla adatta ma' żmien għax dak iż-żmien Malta l-irħula kienu żgħar immens, dak li bl-Ingliż jgħidulhom hamlets, id-djar kienu aktar ishom griebeġ. Ovvjament nafu x'bidla saret minn dak iż-żmien sal-lum, però dal-għasfur żamm din għall-karatteristika li jgħix qalb il-bniedem u anke li jbejjed mal-bini li fih jgħix il-bniedem.
U b'dik l-informazzjoni dwar l-asfur tal-bejt niġu fit-tmiem il-5 programm mis-sensiela Etimoloġija. Fiż-żewġ eżempji li ħarisna lihom illum rajna kliem li telaq mit-tifsira oriġinali tiegħu u l-Malti kompla jispeċjalizza l-istess tifsira. Dan kollu jkompli jikkonfermalna dak li inna ngħidu issa fl-aħħar programmi, jiġifieri kemm il-lingwa tagħna hija ħajja u sabiħa u kemm importanti li nkomplu nużawha anke biex kompli tiżviluppa kif dejjem għamlet ma' żmien mingħajr ma ninsew minn fejn tlaqna. Sadattant, kif nistedinkom dejjem, inkomplu nożżu l-lingwa tagħna, nużawha u fuq kollox nippruvaw nifhmu dak li qed ngħidu għax hekk biss nistgħu nifhmu kemm il-Malti huwa sabiħ. Saħħit. Tasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija daqet mota l-Ave Marija tlet kittarri jintuna mal-ħemda inġmil tan-noti titqatqat is-simpat